Ninsabu fil-Pixxina Nazzjonali dan wara n-numru ta' rapporti li rċieva One News dwar l-istat ħażin li qiegħda fih, evidenti il-periklu għal bosta li jiffrekwentawha. Mal-ewwel daqqatajn propju x'intħallna fil-kumpless tal-Pixxina Nazzjonali, osservajna tifrik u xibka maħruġa minn taraġ li jieħdok għan-naħa ta' fejn tpoġġi l-udjenza. Dan it-taraġ jinsab f'riskju li jinqasam min-nofs, dan għaliex il-mod kif inbena iserraħ kompletament mal-ħajt. Komplejna nidħlu aktar il-ġewwa sakemm wasalna fil-parti fejn is-soltu l-atleti jinħasslu jużaw il-ġim jew jipprattikaw l-squash. Hekk kif dħalna stajna naraw li hawn diġà bdew isiru xi xogħlijiet. Min tarif li kiseb One News f'din il-parti ilu jidħol ilma tax-xita sa mill-1993. Minn dak iż-żmien l-hawn xogħol ta' manutenzjoni ftit li xejn sar, b'konsegwenza li din il-parti tal-pixxina spiċċat fi stat ta' abbandun. Barra minn hekk, wara li saru n-numru ta' testijiet, ir-riżulta li l-planki jiġifieri l-bażi li fuqhom bniet il-binja kienu mwaħħlin ħażin, fatt li għal numru ta' snin seta' poġġa f'periklu lil dawk li jużaw il-faċilitajiet, kif ukoll dawk li għandhom l-uffiċini tagħhom fuq din il-parti. Min sħarriġ li għamilna jidher li din is-sitwazzjoni mhix se tibqa' hekk u l-pjani dwar se jiġri minn issa l-quddiem f'dan il-post li jkun iffrekwentat minn tant sportivi se jkunu mħabbra nhar it-Tnejn.